Minu l-iktar għalbek fajtek l-metħob l-iktar? Jista ma jkunx persona waħda, ma normalment tkun per eżempju grupp ta' nies bħal familja tiegħek. Aħseb naqra, inti x'tagħmel biex turihom kemm tħobhom? Inti x'tagħmel għalihom li forsi ma tagħmilx għal ħadd ieħor? Ibda ħseb daqsxejn ftit idejha żgħar. Mela, kif tħossok kieku alla ħares qatt dawn l-istess nies li tant huma l-qalbek kellhom jiġrilhom xi ħaġa? Aħseb naqra bħalissa. Hemm min jgħidli għall-mod tal-kelma l-aħwa kif ninkwieta kieku nifriża. Tieqaf ħajti, nkun mifxula fuq ix-xogħol kieku, qasi nkun naf x'in nagħmel bidi, ġenni kolli, jekk ikollhom bżonn sptar imur nex magħhom l-isptar. Mela, aħseb naqra fuq alla ħares qatt kieku jiġrilhom xi ħaġa, inti kif se tħossok. Issa, inti biex huma ma jiġrilhom xejn, x'inti tagħmel? Edha per eżempju tara li għal-mod tal-kelma qed jixorbu biżejjed ilma, illi għandhom x'jeklu, illi għandhom saqaf fuq rashom. Illi għandhom job garantit. U ta' tedur il-mux ovvja, jekk inħobbhom, mhux ovvja ħana melek, tajjeb ħafna. Edha tara li huma pereżempju qed jiċċaqalqu, ħalli l-qudiem ma jbatux minn ċertu mart, etc. Aħseb naqra inti, x'inti tagħmel għalihom? Però naħseb illi nsejt l-aktar ħaġa importanti. Jekk inti tant qiegħda tagħtihom minn kollox, qed tinduna? Illi waħda mill-iktar affarijiet importanti għalihom hija inti. Kieku inti għall-aħares qatt tispiċċa xi sptar? Kieku inti tispiċċa diħla u ħirġa l-isptar għax ma jafux x'għandek? Kieku inti għar minn hekk tħoss xi teżiża f'qalbek li issa tkun żgħira jew kbira jew fatali? X'jagħmlu dawk? Jibqgħu imorru xogħol? Jibqgħu imorru skola? Jekk imorru jibqgħu moħħhom hemm? Jekk għall-aħares qatt inti ġejt nieqsa, dawn x'se jagħmlu? Dik għad għalbok tistaqsillhom lilek innifsek. Jekk verament tħobbhom u bdin nixtieq nagħlaq illum, tħallihomx imċaħdin minnek u minn imħabtek. Ibda minn issa. Ibda minn issa xiex. Ibda minn issa aħseb fik innifsek ara illi inti okej illi huma forsi qegħdin l-ewwel. Imma jekk inti dejjem l-aħħar. Induna illi dik għalihom li tant ħobb tal-ewwel postijiet tista' tkun fatali. Naf li m'intix tagħmilha bl-ebda ħażen illi inti qiegħda l-aħħar, imma bla ma taf forsi iva ħad tispiċċa tagħmilhom ħsara kbira. Mela jekk lilhom verament ħobbhom, tħallihom xi mċaħdin minn dak kollu li qed tagħmel għalihom, u aħseb wara kemm iktar ma tix tħallihom mċaħdin minnek innifsek. Għax ikun inti tkun indisposta marida. Jawar minnek anka għall-ħares qatt. Kif qed naraw kif rajna sajta qabel. Taħt it-trab ħankellimkom ċar, ara lilhom kif ħadd kissrilhom ħajjithom. Ibda minn issa, aħseb fik innifsek, iċċaqlaq ta' spiss, kul aħjar, tajjeb dawn huma affarijiet li ngħidhom ta' kuljum, u li ħan itolbok ukoll huwa li jekk tgħallim xi ħaġa jekk forsi dan il-video għenek biex tirrealizza xi ħaġa, għamlu xer u għamlu like jekk jogħġbok. Ħalli aktar nies forsi jiftħu għajnejhom f'dal-pajjiż għax għandna issue kbira li dunejnu lil xulxin biex nitilgħu l-fuq. Niltaqgħu.